Se tkun l-awtopsja li se ssir il-ġimgħa filgħodu li tagħti l-ewwel ħiel dwar il-mewt ta' omm ta' żewġ tfal żgħar illi nstabet bla ħajja fil-karozza tagħha f'Baħar iċ-Ċaq. Il-mara Margaret Mifsud ta' 32 sena minn Birkirkara hija avukat u tispeċjalizza fil-kamp ċivili. L-omm ġiet irrappurtata nieqsa l-4 filgħaxija wara li ma rritornatx id-dar tal-ġenituri tagħha f'Birkirkara. Hija nstabet mill-pulizija għal ħabta ta' sija u nofs ta' wara nofsinhar tal-ħamis mitluqa fil-karozza tagħha fuq is-sit tas-sewwieq. Tabib iċċertifika mejta fuq il-post. Minħabba li l-mara nstabet mejta f'ċirkostanzi suspettużi mu qed ikun esklus xejn. One News huwa informati li fuq il-katavru ma nstabu ebda feriti magħmula minn terzi persuni. Fuq il-post bdiet investigazzjoni min naħa tal-pulizija filwaqt li għamlet tfittxija fl-akwati qed tfittex ukoll lill-eks sieħeb tal-mara li huwa Libjan sabiex ikun stabilit jekk jafx x'kienu l-aħħar passi tal-mejta. Fuq il-post mar ukoll il-Maġistrat Giovanni Grixti li qed imexxi inkjesta bl-għajnuna ta' diversi esperti.